Tnediet il-11 edizzjoni tal-Malta Comic Con, avveniment mifrux fuq jumejn li grazzi għal kollaborazzjoni ma' Heritage Malta u l-Kunsill Malti għall-Arti se jara l-pubblikazzjoni ta' komik ġdid bl-isem ta' Wicked Ghost Stories of Malta. Din il-pubblikazzjoni tinkludi stejjer u rakkonti osra ta' jirsa f'Malta, inkluż f'siti li għaw taħt il-Heritage Malta, kif spjega tajjeb Fabio Aġus, il-President ta' Wicked Comics. Wicked Ghost Stories of Malta li hija kollezzjoni ta' stejjer ta' ħirsa tradizzjonali sewa li dejjem intirtu minn familja l-oħra dejjem itqalu għandna għedna li tkun ħaġa sabiħa li naqduha forma ta' ktieb, forma ta' comic book. Il-Ministru għall-Kultura u imbonniċi stqar li permezz tal-appoġġ għal dawn l-avvenimenti jistgħu jkomplu jagħtu kontribut tal-ekoloġija kulturali ta' pajjiżna billi jsostnu pjattaforma b'saħħitha l-ħalliqa tal-comics. U nemmnu wkoll li hemm opportunità għal talent barrani li jiġi jeżebixxi dak li kapaċi jagħmel f'Malta. Fil-fatt kull sena ikun hemm lista sħiħa ta' barranin li jiġu Malta u juru dak li kapaċi jagħmlu. Naħseb dawn huma affarijiet sbieħ li jkomplu jkaddru l-interess f'pajjiżna, jkomplu jkattru l-kultura li mhix il-kultura tradizzjonali, però hija kreattività u kultura li aħna nemmnu fiha u qed ninvestu ħafna fiha. Il-Malta Comic Concert tittella s-Sibt tnejn u l-ħadd li ta' Novembru fl-MFCC ta' Qali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.